Il-Kummissjoni Nisa Qalbisti fih dan is-soċjetà fil-Armonika Pinto Banda San Sebastian f'Ħal-Qormi hija l-ewwel fera bandistika f'Malta li qatt organizzat taħdida edukattiva biex tkabbar l-arfien dwar is-saħħa mentali. Għall-attività Break the Stigma li tellet it-tlieta filgħaxija fi ġnien l-Armil f'Ħal-Qormi attendiet il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista l-Avukat Niki Vella De Fremo f'intervent qasiri qalet li għalkemm il-mard mentali mhuwiex l-għażla tal-individwu, id-deċiżjoni li jfittex għall-kura hija tiegħu. Għalhekk ħeġġet lil kull min ibati minn xi kundizzjoni jew oħra biex jeleb il-biża' li xi ħadd se jittimbrhom jew jikkundizzjonahom u jfittxu l-għajnuna biex jiksbu ħajjithom mill-ġdid. Ħadd m'għandu dritt jiġġudika għaliex il-mard mentali mhu xejn kbir u Dr. Vella De Fremo temmet tħeġġeġ lin-nies biex jieqfu jaħbu dawn il-problemi, partikolarment fost it-tfal, u għandna nedukaw aktar lis-soċjetà sa mit-tfulija. Fost il-membri tal-panel tad-diskussjoni kien hemm il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista s-Saħħa Mentali Mario Gallia li faħħar il-kuraġġ tal-organizzaturi li għażlu suġġett stigmatizzanti biex jinstigaw id-diskussjoni u jkatru l-arfien fih dan il-komunità Qormija. Id-Deputat Nazzjonalista li huwa lettur dwar is-saħħa mentali fl-Università irrimarka kif inhi allarmanti r-rata ta' persuna l-kull erba' globalment li jbatu minn xi mart mentali. Ħadd m'għandu jitkaża b'ħadd għaliex xi darba oħra f'ħajtu wieħed jista' jkollu qarib jew ħabib li jbati minn din il-kundizzjoni bioloġika. Is-soċjetà għandha taraf li ma tittollera bl-ebda mod l-istigma u li jkollha l-arfien meħtieġ li tajn lil niesa ifittxu l-għajnuna li teżisti għal kulħadd, temm Jelenka Mario Gallia. Preżenti għat-taħdida edukattiva kien hemm ta' kunsillieri nazzjonalisti fih dan il-Kunsill Lokali ta' Ħal-Qormi li ma' kunsill kollabora bis-seta' tittella din l-attività.